Naw rapporti ta' ser u atti vandali fid-diversi ċimiterji b'mod speċjali tal-Addolorata fra ħalġrit. Fil-jiem li għaddew kienu bosta li żaru lill-eżis tagħhom li għandhom mitfunin fiċ-ċimiterju tal-Addolorata u sabu xi oġġetti misruqa mill-oqbra. Ew li ninfostom il-ħbaba tar-ram ta' fuq il-lapidi tal-irħam. Jista' jkun li minn dan il-passaġġ qed jidħlu nies li qed iwettqu r-rapporti ta' atti vandali u serq mill-oqbra li jinsabu fuq in-naħa ta' fuq taċ-ċimiterju tal-Addolorata. Il-Ġurnal The Times irrapporta li nstera wkoll is-salib ta' Antonio Xortino li kien ilu aktar minn 80 sena mal-qabar tal-familja Żarb. Meta l-familja Żarb avżat l-awtoritajiet taċ-ċimiterju bis-serqa, l-uffiċjali qalulhom li s-salib mhux l-uniku oġġett irrapportat misruq mill-Addolorata. Bħall-familja Żarb, bosta persuni li kkuntattjaw lill-Favorite News, xejn huma kuntenti bis-sigurtà li hemm fiċ-ċimiterju tal-Addolorata, tantu hekk li kemm il-darba inġibdet l-attenzjoni tal-awtoritajiet. U Mikjal wiegħdi li se jiġu installati l-kameras tas-sigurtà ma jirriżultax li qatt ittieħdu miżuri li jassu l-inħawim il-quta. Fl-Addolorata hemm aktar minn 16,000 qabar u xi żoni kemm il-darba jispiċċaw fil-mira tal-vandali u l-ħallelin. Is-sena li għaddiet, il-Ministeru tas-Saħħa nieda diversi investigazzjonijiet dwar xi serqiet, dan biex ma nsemmux it-telqa li hemm f'xi partijiet li jinsabu fil-periferija taċ-ċimiterju, bħal xi ħażin, nuqqas ta' passaġġi adegwati li jagħtu għall-oqbra u anke skart. Nittamaw li xi darba li l-menti li qed isiru ma jaqgħux fuq widnejn toroq.